F'Santa Lucija l-Kunsill Lokali ħadem mill-lat soċjali biex itejjeb iż-żoni rikreattivi għall-familji. Fost oħrajn sar xogħol fuq il-jogging track fejn din ġiet magħmra b'sistema ta' intelligent lighting. Il-Kunsill se jibda xogħol ta' upgrading fi ġnien is-Serenità b'investiment mill-protokoll Ċiniż ta' 1.7 miljun euro. Għaddejja wkoll ħidma biex tinfetaħ librerija magħmra b'ċentru tal-IT li tinsab fl-aħħar fażijiet biex titlesta. Din il-ħidma ġiet infaħra mill-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt żjara f'din il-lokalita. Joseph Muscat qal li Kunsill Lokali bit-tmexxija Laburista se jagħmel enfasi u sforz akbar biex isiru iktar toroq u xogħol infrastrutturali ieħor, anki billi ssir pressjoni fuq il-gvern minħabba li l-allokazzjoni ta' fondi lill-Kunsill ma tkunx biżżejjed tax-xogħol tat-toroq. Is-Sindku Fredrik Kutajjar qal li l-Kunsill diġà kellu jagħmel xi toroq imwiegħda mill-Gvern li iżda baqgħu ma sarux jew inkella ma sarux kollha. Mill-programm li kellu aħna ġejna misruqin il-Kunsill ta' Santa Lucija u ma sarx kollox. Issa qed ikollna nagħmlu kieku dak il-flus għamilna toroq oħra. Il-mexxej Laburista faħħar is-sintonija bejn il-kunsillieri kollha biex ix-xogħol twettaq bl-aħjar mod. Is-Sindku ta' Santa Lucija jitkellem dwar il-ħidma li saret mill-Kunsill fiż-żoni rikreattivi. Santa Lucia hija ġnien, il-belt kollha hija ġnien u rajna li dan aħna nżommuh. Jekk tara l-jogging track, il-ġnien Ċiniż, picnic areas, il-green areas kollha li hawn il-pjazzas u hekk kollha miżmumin kif suppost. Mawa News residenti qalu li jieħdu gosti għat-tawħin fi ġnien is-Serenità. Hawn ġnien sabiħ ħafna u nadif, ħafna sabiħ. Jgħidu li l-Kunsill jagħti l-għajnuna meħtieġa lir-residenti anke f'affarijiet li ma jaqgħux taħt ir-responsabbiltà tiegħu. Kemm għandna komunità żgħira, però bħala Kunsill naħseb li qed jagħmel tajjeb, anzi qed jagħmel forsi wieħed iktar milli jistenna. Għaliex minkejja li iżomm il-ħajja għaddejja anke bl-attivitajiet li jagħmel, anke aktar riċenti ċelebrajna l-50 anniversary minn meta Santa Lucia ingħatat l-isem tal-lokal bħala Santa Lucia, imma ċertu attivitajiet ma jonqos. U barra minn hekk aħna bħala Kunsill immorru meta mmorru sew hekk immorru fl-uffiċċju. U anke meta mmorru f'ħinijiet oħra ħansibu xi ħadd hemmhekk. U dak li jkun ħajjen qiegħda, anke tara pereżempju ċertu elementi anke f'dak li huma affarijiet ġieli jkunu personali, imma min-naħa tiegħu l-Kunsill ma speċjali fejn mis-segretarjat tarhom jaqduh il dak li jkun.